Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Elizabeth Karwana. Ħuti, illum il-Knisja tiċċelebra il-festa għażiża ta' San Juan Bosco, saċerdot li ta' ħajtu, iddedika ħajtu u waqqaf propju dawk li aħna nsibuhom fostna is-Salesjani ban wieħed biex jedukaw, iħarsu it-tfal u l-żgħażagħ tagħna. Ħajqabduhom it-triq biex jimxu huma wkoll wara Ġesu. Jew għalhekk f'dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa dalgħodu nippreżentaw iż-żgħażagħ kollha tagħna. Ħalli fit-taħbit tal-ħajja, fil-mewġ tal-ħajja, fit-tfixkil li miegħu jiltaqgħu, isibu dejjem persuni bħal San Juan Bosco li joluhom it-triq li twassal għand Ġesu. Dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, fil-providenza tiegħek inti tajtna lil San Juan Bosco missier u għalliem taż-żgħażagħ li ħadem bla qiegħda taħt it-tmexxija tal-Verġni Marija għal ġid tal-Knisja. Nitolbuk li tnissel fina l-imħabba apostolika tiegħu li permezz tagħha infittxu is-salvazzjoni ta' ħwotna waqt li naqdu lilek il-ġid waħdieni u kbir. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem it-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien marru jarfu lil David u jgħidulu: il-qalb tal-Iżraelin daret wara Absalom. U David qal lill-qaddejja kollha tiegħu li kienu miegħu Ġerusalemm: qumu ħa naħarbu għax m'hemmx ħelsien għalina quddiem Absalom. Fittxlu għaġlu li ma jaġġilx aktar minna u jilħaqna u jġib il-ħsara fuqna u jaħbad għall-belt u jgħaddija minn xifer ix-xabla. David tela l-għolja taż-żebbuġ, tiela u jibki, brasu mottija u mixi ħafi. U baqgħu telajn u jibku il-poplu kollu li kien miegħu, kulħadd brasu mottija. U s-Sultan David wasal sa Baħurim u joħroġ minn hemm raġel mit-tribut tal-familja ta' Sawl li kien jismu Simaj bin Ġera, miexi u jisħet u jwaddab iż-żrara l David u għall-qaddejja kollha tas-Sultan David u l-kotra kollha. Imma l-kotra kollha u l-qalbenin kienu madwaru fuq ix-xelluk u fuq il-lemin. U dan beda jgħid Simaj u jisħet: itlaq lem, ja bniedem imċappas bid-dem, bniedem mill-nar. Ħajreġġa fuqek il-mulej id-dem kollu ta' dar Sawl li tħalt is-saltan floku u jagħti il-mulej is-saltna lil-ibnek Absalom. Arak, issa flali tiegħek għax int bniedem kollok dmija. U Abisaj bin Seruġa għall sultan: għala dan il-kelb mejjet qiegħed jisħet lil sidi s-sultan. Ħammur u naqtalu rasu barra. U s-sultan wieġeb: x'hemm bejni u bejnkom
u lis-Seruġa. Jekk qiegħed jisħet għax ordnalu l-mulej. Isħet lil David. U min jista' jgħidlu għax qiegħed tagħmel hekk. U David qal lil Abisaj lill-qaddejja tiegħu kollha. Araw, ibni li ħareġ mill-ġewwieni tiegħi qiegħed ifittxli l-ħajti. Kemm aktar issa wieħed minnu li Benjamin. Ħalluh jisħet għax hekk ordnalu l-mulej. Għandu mnejn il-mulej jixħet għajnejh fuq il-lem tiegħi u jrod l-ġid flok is-saltna tal-lum. U David u l-qaddejja tiegħu baqgħu sejrin għal triqthom. Il-kelma tal-mulej. Għas-sam responsarjali nwieġbu ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija, ngħidu. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija. Kemm kotru mulej l-edewwa tiegħi. Ħafna huma dawk li qamu għalija. Ħafna huma dawk li jgħidu fuqi. M'hemmx salvazzjoni għalih falla, ngħidu. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija. Immint mulej, tarka madwari, int il-ġieħ tiegħi, int terfa' li rasi. Jien bleħenol il-mulej insejjaħ u jweġibni mill-glorja mqazza tiegħu, ngħidu. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija. Immur nimtet u norqod u nqum għax il-mulej iżommni. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija, ngħidu. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġema madwari kontrija. Inqumu għall-Evanġelju. Profeta kbir għan fosna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxiepli tiegħu waslu x-xatt ieħor tal-baħar u ġew f'pajjiż tal-Ġerażin. Kif niżel mid-dgħajsa resaq fuqu wieħed li ħareġ mill-oqbra u li kien maħkum minn spirtu ħażin. Dan kien jammar fl-oqbra u ħadd ma kien jista' jżommu marbut anqas patina għax bosta drabi laħqu rabtuh biex kielu bil-ktajjen u hu kien jaqsam il-ktajjen u jkisser ix-xkiel u ħadd ma kellu l-ħila jżommu. Lejl u nar kien il-ħin kollu joqgħod qalb l-oqbra jew fuq il-muntanji jixer u jqatta' ġismu biżrar. Kif lemaħ lil Ġesu mill-bogħod ġera lejh, inxteħed fl-art qudiemu u għajjad bleħen qawwi u qallu: Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu bil-noli. Aħlif li fuq Alla li ma taħqarnix. Għax kien qallu: Oħroġ ja spirtu ħażin minn dan il-bniedem. Imbagħad staqsih x'jismek, wieġbu: Leġjun jisimni għax ħafna aħna. U beda jitolbu bil-ħerqa biex ma jkeċċihomx il-barra mill-pajjiż. Mela kien hemm merħla kbira tal-qżieqes tira mal-ġempi l-għolja u l-ispirti talbuh ħafna u qalulu: Ibatna lejn il-qżieqes ħanidħlu fihom. U ħallihom imorru. L-ispirti ħżina ħarġu u daħlu fil-qżieqes u l-merħla kienet madwar 2000 ras inxteħtet għalġu l-baħar mill-għoli tax-xaqliba u werqet fil-baħar. Ir-rajja tagħhom ħarbu u marru jxerdu l-aħbar mal-belt u l-irtsitset u n-nies ġiet tara x'ġara. Ġew ħdejn Ġesu
u lil dak li qabel kien maħkum mix-xitan u li kellu l-ħġun ġo fih rawh bil-qiegħda liebes u moħħu f'siktu u baqgħu mibluwejn bil-biża'. In-nies li raw il-ġrajja qalulhom x'kien għadda minn għala l-imxajtna u l-qżieqes. Imbagħad bdew jitolbuh ħafna lil Ġesu biex iwarrab minn pajjiżhom. Kif kien tiela fuq id-dajsa, dak li qabel kien maħkum mix-xitan beda jitolbu ħafna biex iħallih jibqa' miegħu. Iżda hu ma ħallihx u qallu: Mur, inġabar id-dar ma' niesek u għejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħenn għalik. Dak telaq u beda jxandar fid-Dekapoli kemm kien għamel miegħu Ġesu u kulħadd staġeb. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu ta' dolodu eżies jaqbel ħafna mal-ħolma li kellu San Ġwan Bosco. Meta ra ħafna tfal jilagħbu u x-xitan idow f'nofshom biex jifridhom ikisserhom. X'inhu x-xitan? Huwa l-ispirtu ta' kull għerq. Fil-Bibja huwa msejjaħ ukoll infatti il-qarrieq, il-giddieb. Dak li jippreżentalek affarijiet sbieħ, dak li jurik triq sabiħa, imma hija triq li twassal għall-imrar. U għalhekk San Ġwan Bosco ddedika ħajtu għaż-żgħażagħ biex il-dawn iż-żgħażagħ lill-uliedna iqabbadhom it-triq li tieħu għajn Kristu. Mhux it-triq li timlilhom lil qalbhom bl-imrar jew bil-weġgħat. U għalhekk ejjew aħna wkoll illum. Ejjew aħna wkoll nilqgħu dan il-messaġġ li qiegħed jagħtina Ġesu fil-Vanġelu. Interessanti kif jispiċċa l-Vanġelu tal-lum. Dak li ġie meħlus mill-qerq tax-xitan, dak li tneħħilu u tfixkejl, dak li kien mejjed, infatti qrajna fil-Vanġelu li kien jgħix qarb l-oqbra, isejp il-ħelsien u jitolbu b'mod ħerqan biex ikun dixxieplu tiegħu jgħidlu ħa niġi miegħek. Lest li nitgħaqad kontinwament miegħek, ngħix miegħek. U xi wieġbu Ġesu? Mur, inġabar id-dar ma' niesek u għejdilhom kull ma għamel miegħek il-mulej u kif ħenna għalik. Din l-istess sentenza qed jgħidha lili u lilkom eżies. M'hemmx għalfejn nagħmlu affarijiet kbar, imma l-aktar ħaġa importanti tafu x'inhi li aħna jkollna l-kuraġġ kif għamel Don Bosco li lil-niesna, lill-familji tagħna, lill-uliedna, liż-żgħażagħ tagħna ma nistħux nirrakkontawlhom x'għamel magħna il-mulej u kif il-mulej iħenna għalik, kif il-mulej jimla il-paċi fil-qalb tiegħek. Fuq kollox nitħattu bejnietna u fil-familja. Imma qed ikun hemm mumenti fejn fil-familji tagħna nirrakkontaw l-ġubijiet tal-mulej.
Alla li fl-modi kellimna permezz tal-profeti, issa kellemna permezz ta' ibnu. Jew nitolbuh ħatiġi saltnatu fostna u fost iż-żgħażagħ u t-tfal tagħna. Sabiex l-insara jwettqu r-rieda ta' Kristu u jkunu huma tassew merħla waħda taħt raj wieħed fil-mixja tagħhom wara Kristu. Nitolbu. Sabiex l-interventi tal-mexxejja internazzjonali jaħdmu tassew bis-serjetà u b'impenn akkost ta' kull sagrifiċċju biex issaltan il-paċi fost l-umanità. Nitolbu. Jew nresqu quddiem il-mulej iż-żgħażagħ tagħna, partikolarment dawk li huma imċerti mill-futur tagħhom, għadhom ifittxu is-sens tal-ħajja biex il-mulej jipprovdilhom persuni li jurwhom it-triq. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż iddedikat lill-Omna Marija biex aħna wkoll bl-istess imħabba ta' San Ġwan Bosco lejn din l-Omm tagħna inkunu kapaċi nimxu fuq l-eżempji tagħha. Ħatkun għalina l-Verġni Mbirka gwida u għallima spiritwali tal-ħajja. Nitolbu. Nersqulek ukoll mulej il-morda tagħna. Għamel li jsibu persuni li juruhom u jfarġuhom bil-kelma ta' Kristu kif ukoll bil-qadi u s-servizz kollu mħabba u l-kura meħtieġa li huma jagħtuhom. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' Missier Qaddiż dawn it-talbiet tagħna fit-tifkira tal-Qaddiż San Ġwan Bosco li ħadem u stinka biex oħrajn isibu l-paċi tal-qalb. Għamel minna il-koll strumenti tal-paċi u l-imħabba tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddiż is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek b'qima sinċira u għamel li aħna nħobbuk fuq kollox sabiex ħajjitna tkun innu għal glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddiż, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Int missier ta' imħabba bla tmiem, ħtart fil-Knisja lil San Juan Bosco u għamilt minnu ħabib, missier u għalliem taż-żgħażagħ biex imexxihom fit-triq tas-salvazzjoni. Bħarsa profetika lejn żminijiet ġodda u ħejjihom biex jgħixu ħajjithom b'onestà, irġulija u fidi ħajja. Imqanqal mill-Ispirtu tiegħek u ta' bidu għal familja kbira sabiex hija tkompli fuq din l-art il-missjoni tiegħu ta' missier u għalliem. Għalhekk flimkien mal-Anġlu Qaddisin niżġu l-innu tal-glorja tiegħek waqt li jintennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-olej tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Missier, inti tmajtna b'dan is-sagrament tal-fidwa. Għamel li aħna naħdmu bla qiegħda bħalma għamel San Juan Bosco biex nwasslu liż-żgħażagħ għall-imħabba ta' Kristu ibnek, għajn dejjiema ta' ħajja ġdida u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Knejdu dawn it-tliet avamarijiet flimkien. San Juan Bosco kellu imħabba kbira lejn il-Verġni Marija. Kienu li beda d-devozzjoni u l-imħabba lejn il-Madonna Għajnuna tal-Insara. U kien iħobb jgħid l-imħabba ta' Marija tisboq l-imħabba tal-ommijiet kollha. U għalhekk ejjew dawn it-tliet avamarijiet ngħiduhom għall-ommijiet tagħna, għall-ommijiet kollha, kif ukoll għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.